Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet ikkjarifika li għall-Gvern u l-Bord tal-Inġiniera kull persuna kwalifikata bħala inġinier li tissodisfa l-kriterji hija eliġibbli biex tapplika l-warrant, irrispettivament minn liema istituzzjoni tigradwa. Minkejja li l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Inġiniera Professjonali il-MAPE ilha żmien twil topponi l-istudent gradwat mill-Lemkast jiġi kkunsidrat għall-warrant, il-Bord dejjem sostna li għandu s-seta li jagħti l-warrants lil gradwati minn istituzzjonijiet edukattivi li mhumiex l-Università ta' Malta. F'istqarrija maħruġa mill-istess Ministeru ntqal kif din is-sitwazzjoni ilha tkaxkar wisq u fl-aħħar jiem il-Bord tal-Inġiniera ħavot favur l-istudenti tal-Emkast. Żewġ membri mill-Bord li jiffurmaw parti mill-MAPE ma aċċettawx dan il-vot demokratiku tant li ħarġu mandat ta' inibizzjoni kontra l-Bord u l-Ministeru biex bekk reġa' twaqqaf il-proċess sabiex dawn iż-żgħażagħ jingħataw il-warrant. Kummenti ma' One News il-Ministru Bonnet qal li huwa tassew ta' dispjaċira l-Gvern li għal darb'oħra ma jistax jagħti lil dawn iż-żgħażagħ id-dritt minħabba grupp żgħir ta' inġiniera li qed iżommu persuni innoċenti milli jibdew jipprattikaw il-professjoni tagħhom. Dik għalina għall-Gvern mhijiex aċċettabbli u għalhekk stidinthom lill-MAPE għattilhom ikkonsidraw li tirtiraw dan il-mandat għax il-parir legali kollha qegħdin norder. L-unika ħaġa li tiġri bħalissa hija ħaġa waħda biss. Qegħdin nimpikaw mal-istudenti ma' dawn li lestgħu il-kors biex jibdew il-ħajja professjonali tagħhom. U dik hija xi ħaġa li bħala Gvern maħniex lesti naċċettawha. Intant permezz ta' post fuq Facebook il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima għal kif dan il-Gvern kien għadu jibqa' jinvesti u jipproteġi lil professjonisti tagħna wara snin twal ta' edukazzjoni. Fil-waqt li qal li dan mhux se jaċċettah qatt huwa temm jgħid kif il-Gvern qatt ma xxaħħaħ magħhom u żgur mhux se jagħmel hekk issa.